Insel, milkom nil-għakom l-ura u wasalna s-sezzjoni tal-maħbubin, s-sezzjoni tas-sodot. Fil-fatt għandna s-settana kif qed taraw armat l-est bis-sodot. Nixtieq nirringrazzja lill-Metros Collection li ġew jarmawna s-sett tagħna biex inkunu nistgħu nagħmlu dis-sezzjoni mal-koppji tagħna. U l-koppja li ħanagħmel din is-sezzjoni magħha propju llum u magħha tħlif Francesco Catania u issa l-mara tiegħu Christine Haber. Christine edha moħbija ġewwa l-Green Room tagħna u għandi miegħi il-Francesco. Kif inti? All right, ta' mhux ħalli. Tajjeb. Komda, komda, eh? Komdu dak la, aħna ovvjament irridukom toqgħodu komdi. U għamilna sessjoni fuq is-sodod għax nixtieq inkunu nafu daqsxejn il-koppji tagħna x'jagħmlu meta jkunu d-dar fis-sodda tagħhom issa Christine ħbejniha u tista' tkun onest. Totalmente, għanna setta mistoqsijiet, pero qabel xej, għamilt li għawek daqsxejn kafe, ħanġibu l-ħalib mill-friġġ. Ħanġibu l-ħalib mill-friġġ tagħna, grazzi. All right. Ħalli toqgħod rilassat, palissa jkun ħin it-te. Mhux hekk. Tajjeb. Hemmhekk. U ovvjament aħna kunu rridux tkun komdu tirrispondi l-mistoqsijiet għara jaħda. Il-mistoqsijiet kollha. U fil-fatt, ta' kemm tibda hawnhekk? Mela, minnek għal Christine, minn minnkom jidħol l-ewwel fis-sodda? Wisq probabbli jiena. Inti. Però mbagħad peress li tiġi qabel mix-xogħol naħseb hi, jiġifieri skont il-ħin tal-ġurnata. Però jekk qed ngħidu l-ħin ta' flaxija jiena, għax inkun għajjienu. Alright. Inti mela, minnkom jiċċaqlaq l-aktar fis-sodda? Bla dubju jiena, is-nistaqsi. Inti? Jiena, jiena. All right. Minnkom jilbes l-inqas fis-sodda? Naħseb Christine, għax jiena nħoss daqsxejn Bart. All right. Tajjeb. Min jagħmel l-aktar ħsejjes fis-sodda? Naħseb le, jiena, żgur. Inti? Nitkellem waqt l-irqad, ġifieri. Vera, anke jinġilqalu li nitkellem waqt l-irqad. Ma nafx x'inhi dik, naħseb ngħidu ħafna, nħobbu mpallaw. Ekku, ekku. Min minnkom jagħmel l-aktar irwejjaħ fis-sodda? Issa minn forsi hemm min jorqod jagħmel il-fih qabel jidħol fis-sodda. Mill-iktar hekk iħobb l-aroma. Naħseb jiena. Inti, tajjeb. Imma onest it-tifel, onest, tajjeb. Min minnkom juża l-aktar il-mobile phone fis-sodda? Christine. Illum il-ġurnata kemm bil-Facebook, bil-internet, fil-mobile naħseb saret diffiċli sib il xi ħadd ma jużax il-mobile fis-sodda. Għalkemm tajjeb illi ma nużawx fil-verità. Min minnkom jorqod l-ewwel? Jiena kif immiss ma' s-sodda. Inti torqod. Bħalissa sfida qiegħed. Alright, mela ħanaġġel. Min minnkom iħobb l-aktar is-sodda? Jiena. Inti. Min minnkom iħobb jitfisset l-iktar? Naħseb Christine. Min minnkom iqum l-aktar mal-lejl? Christine. Eħe, mal-lejl tqum ġifieri forsi tixrob, daqqa. Ekku, ekku. Tajjeb. Min minnkom jorqod l-aktar? Jiena. Inti. Min minnkom l-iktar imqareb, verità? Burdati, ta' ma naħseb jiena. Inti. Min minnkom l-aktar jafibus? Taħseb inti. Min taħseb il-li? Nixtieq ngħid li jien, imma naħseb Christine. All right, ok. Minu l-iktar nadif iffissatek fl-indafa? Jekk qed ngħidu fissat fl-indafa jiena, ma mbagħad l-iktar waħda li tiżbarazza wkollox Christine. All right, mel inti l-iktar min iħobb l-aktar? Min iħobb? Minkom? It-tnejn ħobbu, ma. Tħobbu. Naħseb Christine iktar turi. Iktar turi, all right. Mela Christine. Issa qabel nilqgħu ma' l-Christine. Christine Haber jew Christine Catania? Christine Catania Haber. Christine Catania Haver. U di diskutejtuha qabel. Viva. Għax di saret drawwa. U saret tista' wkoll ħa ngħidulek ma saret ċessaġ drawwa illi ir-raġel jista' jieħu kuljum il-mara. X'taħseb fuqha dik inti? Lejn jogħġobni kuljum. Ġifieri partikolari tnejn kun jomkom, mhux kun jomkom. Mela, hawnhekk għandi it-tweġibi tiegħek u nilqgħu ma' nhar il-Christine Catania Haber. Mana, kif inti? Ġama xina. Bil-mod.
All right. Nissejt l-soft spot għaw. Għaxin għanni najt, Christine, ħabi. Għajli, Kastani, ħabi rjek joġbok, ok. Eħe, fil-fatti, naħseb anki, per eżempju, il-profile ta' Facebook, naħseb Christine ħabi, għadu jgħu. Kollo xek ħallejt. Kollo xek. U għax per eżempju, anka jina teacher, u għek u għadu jisibidlu li kollo, u għadu li mis Kastani ħabi. U fil-verita, sajna, sira, eżat noqotaw. Stajsak li ġef u s-sodda, kon nġi. Le, sorfriza, sorfriza kien, eddi. Mela, jena għandi t-weġibit ta' Francesco, ovvjament, aħna nafdaw kompletament, fiħ miex għax li rek ma nemnux ta' ma jekk ma jaqblux da' stant, s-sodda tibda tinala. Nġu jisna sandwich. Eżat, u t-istat iġi jisek sandwich. Jena mdorri għan kun jisni sandwich fil-ing, għax fil-sodda n-ordunina, jien u Francesco. Allur inti fil-nof. U għallaj birri komet neħu bu jinfetħu. Għallur inti jem nispeċa 50, jir ma jimportax. Mdorri jem mela. Mdorri. Ma provaw għek li mux u kol. Għan ibdew bil-mistoqsijiet, u l-għol mistoqsija ija, minn minn kom jitħol l-għol fil-sodda. Palissa jien. Ma qbiltu, xu għalu? Wahda. Mux jittu titt fit television. Min minnkom jitxaqlaq l-aktar? U. Qbiltu, u. Min minnkom jilbes l-inqas fis-sodda? Jien. Qbiltu, int. Min jagħmel mija fuq il-pijam. Għax uħos ħafna bart għalina. Min jagħmel l-aktar ħsejjes fis-sodda? U. U. Min minnkom jagħmel l-aktar irwejjaħ fis-sodda? U. U. Viltu kollu, vera, u. Ammetta. Min minnkom juża l-aktar il-mobile phone fis-sodda? U. Le, u għalinna jien. Eħe, ma u, ta. Min minnkom jorqot l-ewwel? U. U, għalinna li ju. Ġiri nkunet inkellmu f'nofs konverzazzjoni, u. U x'tagħmel tqajmu? Jgħod ħalli. Ġieli telhom li taf dikol isma' hi, s'issa ni max waħda ħażina tibatta. Ġieli nqajmu għax tellhom li kunet ngħidu xi ħaġa li għalija tkun vera importanti u ġieli ngħidu ħallihom mbagħad niġlet miegħu fil-għodu fuq għadik. Fattilu fil-għodu, tibda l-ġurnata miegħu. Mela. Breakfast tajjeb. Minn minnkom iħobb l-aktar fis-sodda? Iħobb xiex. Jħob jħas fissot, duħe. Rispondaw. U għalli ju. Min minnkom jħob jitfisset fissot da? Jien. Biltu, inti. Min minnkom jqom l-aktar mal-lejl? Jien. Biltu. Min minnkom jorqot l-aktar? Jħob jorqot. Jħob jorqot u. Imma jirna xilin jorqot l-iktar jien. Min minnkom jorqot l-aktar u għalinna? U. U inta t-tinna jint. Min minnkom l-aktar imqarib? Jien. U għalinna u. Tajjeb, aħjar. Min nix imqarba mela. Min doġet taqblu li għaw. Issa ħanejlek, aħna bil-ħina din? Le, ma nix jess. Mela, ħanejlek di bis. Jina fil-ħen najt, sħabi għamlu kwestjoner. U rittin wieġeb. Ma nafx jekk ħaġa tajba u ħaġa ħażina, imma il-mami tiegħi wiġbet aktar affarijiet tajbi fuq Francesco milli jien. Ġifieri l-kunjata kienet taf iktar fuq u minni. M'għandix dubju li għajlin jiena għamlet il-homework tajjeb l-unika tifla nafx relazzjonijatkom fuq Francesco m'għandix id-dubju li għamlet il-homework iktar minn tajjeb. Ġifieri minn hawnhekk inselmula lill-għajlin. Min minnkom l-aktar jafibus? Dis-sezzjoni għajlin tara fil-bidu fl-axħar bisse. Ma tibqax is-segwi. Taqliblu. Ħajna ħnejlek li jienu. U għalinna li jentu. U kolle, tajja. Thank you. Minu l-iktar nadif minnkom? Jien. U għalinna li jowe. Għalinna li jentu l-iktar li tizbarazza, pero l-iktar nadifu. Aha. Issa d-dar nejdlek għalla. Minu hop l-aktar. U da kif trit. Le, li minu hop l-aktar fil-sodda, minu hop l-aktar issa di. Jien, inna. Inti jek għalu. Fil-fatt jintu qbiltu f'ħafna, tamma ma qbiltux f'waħda, tnejn, tlieta, erba, ħamsa, sitta. Nisbadna miż-żewġin friski, għatfadlinna x'nidra, u ġifieri. Ma imma l-maġġoranza qbiltu, ma qbiltux f'kollox. Jiena nixtieq l-ewnet nawguralkom. Grazie. Illi ovvjament kolkom dak kollu ġifieralkom ġej iż-żmien tal-Milit. Il-Milit naf li tħobbu inti ħafna, u ġifieri issa ġej hekk anke min favorit tiegħi.
Nishtiq nirringrazzja lil Precious Pearls bħal li għandkom ukoll messaġġ kull wieħed rigal minn għandna. Għalejkom grazzi tal-ġejtu hawnhekk lilkom tal-ispettaturi ngħidulkom biex tibqgħu tipparteċipaw fil-kompetizzjonijiet tal-Facebook. U kompetizzjoni minnhom hija proprju tal-Karpiża. Għamlu like fuq dak il-basket li qegħdin taraw ikkommentaw għal xi ħakkom li tirbħu dak il-basket xi ħadd minnkom fl-aħħar ta' il-kompetizzjoni ser jirbaħ il-basket ta' Karpiża, ovvjament huwa regal tagħkom. Kompetizzjoni oħra li hemm ukoll fuq il-paġna ta' Facebook hija tal-Beauty Team, idħlu hemmhekk ukkommentaw għajdinna kemm hu ideali li fis-sena tagħmel facial u x'benefiċċji għandu li wieħed jagħmel facial. Xi ħadd minnkom se jirbaħ 50 euro voucher fi trattamenti mingħand il-Beauty Team tażlu dak li tixtiequ intom. Kristin u anke Francesco rilassati ħafna għaliex il-verità naħseb raddu daw, ġifieri ma nibqax ngħid, għax vera qegħdin rilassati. Ngħidilkom biex tmurru segwu sezzjoni ta' Ryan flimkien ma' Mark Vassar u l-ġwellerija u għan iktar mistednin waqt sibtek tal-lum fosthom ħalli naraw. Ħalli morru ma' Mara, ħammorru magħha d-dar, ħammorru magħha fuq ix-xogħol, Sonja Gawċi, u naraw kif tlaħħaq mal-familja, max-xogħol tagħha, u naraw jekk hux tajjeb illi mara taħdem u jkollha l-karriera tagħha, inti taqbel li mara ikollha l-familja u taħdem ikunu nafu dal-wakt.